L-awtoritajiet tas-saħħa Maltin ħabbru li fieqet l-ewwel mara li fl-aħħar ġimgħat mardet bil-coronavirus waqt li kienet għall-btala fin-naħa ta' fuq tal-Italja. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, ħabbret ukoll li sal-ġimgħa filgħodu telwa 12 persuni infettati bil-coronavirus. L-aħħar każijiet huma Malti ta' 45 sena li kien imsifer Munich il-Ġermanja, Taljan ta' 40 sena li kien Pariġi fi Franza u tfajla Maltija ta' 30 sena li kienet Brussell. Il-Professur Gauci qalet li l-każijiet kollha ġew importati minn barra u l-ebda wieħed ma ttieħed f'Malta. Ir-raġel ta' 45 sena li jaħdem ar-rasu kien Munich fis-6 ta' Marzu u ġie lura l-għada. Huwa żviluppa s-sintomi l-erba' li għadda meta beda jaqta' nifsu kellu s-sola. Il-Malti għamel kuntatt mal-awtoritajiet tas-saħħa u rriżulta fil-pożittiv. Il-membri tal-familja tiegħu jinsabu fi kwarantina obbligatorja. It-tieni każ irreġistrat matul il-lejl huwa ta' Taljan ta' 40 sena huwa wasal lura Malta fis-6 ta' Marzu. It-tlieta li għadda beda jħoss is-sintomi u rriżulta pożittiv. Il-Professur Gauci qalet li xogħlu jaħdem online u għalhekk ma kellu l-ebda kuntatt ma' terzi. It-tielet każ kien ta' tfajla Maltija ta' 30 sena li taħdem fil-qasam tas-saħħa fl-Isptar Mater Dei. Hija marret Brussell fil-5 ta' Marzu. It-tfajla daħlet għax-xogħol it-tlieta li għadda u l-għadha bdiet turi s-sintomi ta' deni u sola. Il-ħamis tkellmet mal-helpline fejn mis-swab test irriżulta li kienet pożittiva għal coronavirus. Il-Professur Gauci qalet li qed isir assessjar tal-persuni li seta' kellhom kuntatt magħha fosthom il-familja tagħha. Qalet li s'issa ħadd m'għandu sintomi u qegħdin jinżammu kwarantina. Hija assigurat li l-virus ma tteħħitx mill-isptar. Kella xi ftit social events ukoll li wkoll bħalissa qegħdin nagħmlu risk assessment tagħna ħan naraw jekk kienx hemm espożizzjoni. Il-persuna għalmettilkom hija healthcare worker marret għax-xogħol on the tent, jiġifieri s-sintomi bdew l-għada fil-għaxija. Riskju huwa minimu ħafna, però aħna ridna nieħdu l-prekawzjoni kollha meħtieġa u propju flimkien mal-infection control tal-isptar tagħna għamilna risk assessment propju dalgħodu fuq dan il-każ u aħna rajna li jekk dawk in-nies li kienu f'kuntatt magħha avolja risku huma minimu ħafna, xorta aħna dawn in-nies ħalli npoġġuhom f'kwarantina. Mistoqsija minn One News dwar il-kundizzjoni ta' saħħa tal-pazjenti COVID-19, il-Professur Gauci ħabbret li fieqet il-mara li s-sibt li għadda kienet minn tal-ewwel f'pajjiżna li laqtet dan il-virus. Li din ir-riżultat negattiva għal darbtejn 24 hours apart, jiġifieri hemmhekk tista' tgħid li din għandha recovery, li hija aħbar li hija tajba ħafna, li aħna qed nimxu mal-guidelines tar-recovery, u allura hemmhekk din il-persuna issa tkun tista' toħroġ mill-isptar u tmur id-dar, però aħna nżommuha kwarantina għal ftit ġranet oħrajn ħalli nkun nistgħu nsegwu s-sitwazzjoni. Hija żdettajt li l-persuni kollha li laqtu dan il-virus jinsabu fi stat ta' saħħa tajba ħafna. Żdettajt li huma eluf li din iċemplu fuq il-helpline 111. Ħabbret ukoll il-ftuħ ta' ċentru ieħor fil-Mosta biex iwieġeb għad-domandi tal-pubbliku. Mistoqsija dwar it-tabib li bħalissa qed jinżamm iżolat minħabba l-coronavirus, qalet li huwa għamel dikjarazzjoni pubblika li ma rax pazjenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.